sinjuri għawek il-għawkom għal-din l-axar ta' l-istagjun organizzata mill-Molta Racing Club ġewwa dan il-kumpless sportiv għawek ta' Molta ed Għedin naraw l ewwel tiġrija tal-program ta' na' l-lum l-ħat l-10 ta' marzu 2024 kifedna l-axar l mill-aktar interessanti natukom aktar informazzjoni mal-ħin Edwardin il-laqa fejn ser u koll il-finali għal-zumja tal-klassi premier għal-dak li huwa il-tazza tal-reġjun tal-nofsenar l-ewel tiġrija pero ser nibdewa għal-dik li għal klassi koper bl-ewel wieħed kun Ford de France nejn Izeo Denap 3 Goldwyn Dubokaġ erba Immanuel de Mongoċi 5 divons it ta Golden Noa 7 senktru għab numru 8 extremer Erika għan bat insibu l-frisket duk de dela jo numru 11 kutin jo 12 13 fakir demon 14 seljo disko 15 like ero l stone, ftit ta' diffikulta' għammek numru 2 ize jo denab ta' rodnigat biex ħalla l-spazju għammek l-zvimma l fejn ma dawk ta' għoddimi kollat tita diffikulta' divon illi bekk titlef il-ċans li tkompli f'din t-tġrija l istess kellu il-diffikultajiet tijaw sentrua, mek edin naraw li dan ħalla spazju liberu l-ekstrem erka li finalment ikunu li jihu il ta' din il-tiġrija fejn edin naraw hemmek fuq u d-dim minn dak li Umbat il-Zimel Goldwin Du Bocage, l lumissiju min Xeris farruġa, umbat jisegwi jemmek f'dikal ordni għanna l-debba Goldin, nowa jemmek propju illi e bħalissa edha segwi fit-tilet post taħt il-gwida ta' Josef Botiġieċ. Umbat għanna ftit ta' spazju jemmek minn dak li juwa Ford de France bħalissa tila fil-raba pozizjoni minn Imanol Demongo Mongocita Polgarja li juwa l-ewel Zimel fil-mikxuf dan segwit um min minn Fakir Demon li wara ħjara emmek li l-dug de kif u koll li l seljo disk tilajn. Tajjeb, emmek, f'din għal-ordni biex bek f'din il-fazi tal-tiġri għankum naraw l-avvanz ta' dak li juwa l-zimel għawek ta' Elix Magro, propju l-zimel Extreme Erka li kompli avvanza fuq u dim minn dak juwa emmek propju l-zimel Goldwyn du Boka, ġi segwin Batman naħta ħata barata daw imman de Mongo xie kif F'din il-gurva puttost tizwima li kollom irrih kontri jom f'din il-ġurnata l-lum ta' ħafna ħafna rih illi wek edin dubokaġ, bec, postu l -l li ġej mill-facċata ta' għana u għek raw il ta' Dubokax biex bekk ħalla postu l-dak li juwa Imanol de Mongo xie segwi Golden jebbaqad li sissa e dejjem nistaw najdu għek edha' zom wara dar ta u fuq sissa għatandu il-vantaċ minn dak li juwa Imanol de Mongo xie, li għetikallu biex zom il-pass ma' ta' golden Noah minn dik il zimel fakir Demon, un bat il-komplu For de France u Disk f'dik l ordni fl flimkien ma frisket znob u dawk li huma u kol zmima l-ħorra ta' wara javvanzaw, pero fuq u dimu għadajem Extreme Erka Alex Magro għadu izom il-vantaċ Immanuel Demon Emek edin naraw propju jitlef il-pass ħalli l-Extreme Erka fuq u u Extreme Erka li Extreme Erka minn dik li Golden Noah, Fakir Demon u Frisket znob Forzial u Fitilet u irraba pozizjoni f'din l-ewwel tiġrija tal-programma l tal-klassiko per kien finalment il-żimel awek ta' Elix Magro Extreme Erka li nexilu jala rebbieħ minn dak li huwa e propju debba ta' Josef Butiġiċ Golden Noah. Fakir Demon emmek fi tielet post mbagħad kellna jissiltu għal raba pożizzjoni lil frisket znob kif ukoll hemmhekk kellna il-parteċipant liħor for de France illi emmek jider illi daħal fil-ħames pozizjoni, pero rizultat uffiċjal nistennew minna uftit momenti oħra, ovvjament, minnaħat tal ġurija għal-din l-ewel tal-klassi koper. Sinjuri għawek għaddejna għal dik li t tiġrija tal-program, tiġrija li ser toħodna f-kompetizjoni minn dawk li għanna l-lum, għanna t-let kompetizjoni z-segun għadin jinġrija u matul dan il-program, dinija wahda minnom it-tazza San Franġis, kien rizervata bħal matafu bladu bita xejn tul dawn laħar snin għal-zwimel tal-klassiko per dinija l ewwel semifinali. Daw nizwimel diġa waslu fl il-stadju għal li għaddew mill ħit issa l laħar stadju biex jintazlu sitta minnom għal-finali. Bin numru Nimi 3 Star, 3 Fair Stokes b'numru 4 Kalli Magdalon, 5 Diego Gill, 6 Rose Lloyd, 7 Dilde Marsot, 8 Flash Du Condroce, 9 Ezzjor b'numru 10 Sharif America, numru 11 Elvis Depin, 12 Golden Boy Du Grenia, kifed intaraw bidu uffiċali ta' dini t-ġrija, ra bidu tajje bemmek għal dak li juwa, n-nullin at-soppardi Mek li huwa dil de marzo ma' naħata baratija u għedin naraw uħut mizwime li li għatem minnistaw najdwek momenti ta' n-deċizjoni minn minnom ser jattakka li li jider u għaflax du kondrozzi li finalment ser ikunu li jmur ma' l-naħata barra tal jider għawek l-attak ta' dak li huwa iż-zazuħ ġejdin kutajjar issa jpoġġu dan iż-zimel t-nejfu barra fil-mikxuf Dwayne farruġa minnaħati għaw per mesta Rose Lloyd izom il-pocket tawara l-lider unbat ed naraw f'dik Lordni ordni l-Golden Boy du granito għun id-Emanuele kellu bidu eccellenti għawek ma l-naħat barra bidu il-li waslu mill-ewel raba pozizjoni għal-kebqa jitlaq bin numru 12 mal l-karotza tatlu ed naraw unbat l-Himitri Star fl-imkien ma Kalli Magdaloni jiffurmaw. It-tile ringila emmek propju kif għedin naraw warajom l-dakli li huwa jor Baddi kal-ordni, Harrik għandu tamp segwim mal naħata barra tijaw għandu emmek l-dakli huwa l zimel First Oaks il li warajara l-Elvis Depien kif u kol zimel pan Sharif America u propju Diego Gille. Kif daw zimmel sejrin l aħar 900 metru ta' din il-li fuq u -di dil de marso taħt pressjoni minn Flash du Kondroz, Bat Rose Lloyd u Golden Boy du Greni, Mitri Star u Debba Kali Magdalon, illu mafdata fidej ġezmar gafat, jila warajwa mumbat ezzjor, ikomplu zbima loħrajn jaffanza, bħal mumma ħari kien du tam, bħal jessa daħlet fi tal faċċata min ħatta wara, għed jibrofa jibdew jorbu zbima l-palmija Kali Magdalon li tela t fuq il-naħa ta' barra sabet il-punt deboli emmek ta' flash du kondrozzi li naqqa xiftit f'dana il-moment, dana bek ġezmar gafajne xirjala, t ta' barra kif dawn zimmel daħlu fil-gurva tal-naħa ta' xelluk li ta' naħa naħata barra barret javvanza u koll ez kif u koll ed jiprofa Diego Gil minn naħata ta' ġewa ed din jiprofa jinqala u koll Himitri Star, Harry Kendu Tamp, Elvis Depin ed jiprofa jisib l-spazju u koll biex il-axħaq ma sitta il-li għal-fazi tal-finali fuq u dim jibqa dejjem di li s-sera attak fuq u għawek minn Rose Lloyd li tinqala tinqala minn wara ez-jor jkompli javvanza kif dikrija. li minn dawk li Kali Magdalon, Himitri Star, Elvis Deppin, Invero fuq il-battalja tkompli b'dil de Marso, finalment jinexilu johroċ rebbieħ, dil de Marso il-żamm il-kmant mil-bidu sal-axħar ta' din il-tiġrija, l-attak ta' Rose Lloyd wasal tartwis u avvanzat bis nof stul fuq iż ta' u dimra, kikun dil de Marseau, finalment johroċ rebbieħ, nof stul fuq l-istess kifedna Rose Lloyd, Harry Kendu Tamp u Ezjor jitlu fit litert u rraba. Posizjoni il-ħames u sit post u kol validi għal finali jidru li marru għand himitri Star u Elvis Depien, pero aktar informazzjoni tujn in għal ġurija bil-rizultat uffiċjali. sinjuri awek tibdaw koll il-tile tiġrija tal-program, il-tile kif kifadna ser tuħodna u koll fil-tazza San Franġiz dini għattini semifinali propju minn dana il-kampjonat għawek sitta oħra jridu jamluwa għal fazi tal-finali ma dawk il-li għaddew fit tiġrija ta' qabel din bin numru jħed insibu l-OSLJ -Yes, 2 Feder de Banville 3 idolin bin numru 4 Gamin Dawai bin numru 5 Fikelu Jando 6 Joyus bil numru 7 Invictus Boy 8 Enzo Dupertwi b numru 9 Orodok 10 First Delight 12 Gima Teġe, bidu uffiċjali ta' din il-tiġrija propju minn bidu tajjeb għal dawn il-parteċipanti fost l-aktar veloċi għanna l-dak li huwa għamin dawej għawek għamin dawej li propju tkun i li t-mur fuq u d għal dak li huwa il-ġerri taħħa Isaac Mazzitelli f'din l-okkazjoni ma naħta barra Rodni għad per ta' Enzo du per twiqet jamel pressjoni għawek biex jiprofa imuri fil-kman ta' dini tiġrija jilqaw pero Dilin Baldakino per ta' idolin li kompli avvanza t-nejf barra fil-mikxu fe kif unbat naraw l-raba pozizjoni għal jow l-ġej fuq u dim dejjem għatanna l-dak li juwa għamin dawej jemmek għamin dawej li jissa tara l-idolin jemmek e propju taqbiza biex bieg iż żewġ t-dwiepi morru issa fl-ewel, iż żewġ pozizjoni jizz-zitta diffikulta kellu enzo dupertwira pertwira jituħ aktar kmini f-nofsi dritta tal-facċa kollu f diffikulta me ta' kien ija t pressjoni kbira fuq il-lider stadin il-tiġrija biex jissa id-naraw l-dak li huwa u koll feder deban villa javvanza t-nej fuq naħda barra fil mikxuf biex jumbat u jessel ġejoħroċ minn wara mek għamin dawej biex biex jissa Gallia ruħu wara dar zimel fil-mikshuf jaslu koll fi kellu jando u dak li huwa emmek orodok misju minn Michael Lulli. Fuq u dimi mur Feder de Banville, u Feder de Banville li jissa jihu l-kman ta' din t-ġrija, Feder de minn OSLJ li jissa u fideh il-responsabilta li jibda pressjoni fuq il-lider il-ġdita ta' din il id-debba id-dolin zom post emmek wara dar il-lider kif jissa għaminda da' u koll għala minn waraja u propju titla fil-raba pozizjoni emmek wara dar l OSLJ Orodok u dawk li huma mek fi kellu jandu fl-imkien ma' ġoju il-pressjoni taħħom minnaħat ta' wara fl-imkien u kol ma' E teġe grupp wieħed dawn il-seba partecipanti għan sitminja il-li jissiltu għall-ewel sitt pozizjonijiet bejnietom fuq u dim għed tibdil t-ibdila mek bo OSLJ jissa jihu il-kmand minn Feder de Banville id-dolin u għaminda wait l-ajn tajjeb ma' l barra mek fil-tini pozizjoni specialment gaminda. Dawei, veloċi menz din il-fazi tal-tiġrija, terġa tiħu post wara dar il-leader OJS oh yes, LJ, tira tajjeb Orodok fit tira t-pozizjoni et jider li u kol ġima teġe minna barra et l-assalt finali taħħa fuq u d-dimu għadajem oh yes, LJ li oh yes, Paul Gall jissa jitolbu il-massimu tija għawek biex ovvjament jala din il-dritta finali fuq u d-dim OJS LJ għawek il-sanajdu għeku Paul Gall jidru ser joħorġu rebbi għawek tu vantaċ minn dik li hija gamin dawe u karajna l-propju ġi Matege waro dok jall u pozizjoni u raba post minn fi fil-ħames post il-sit pozizjoni ġurija Jajdunna min nistawna id jahu l biljet biljetta għal-finali bej jojus u id-dolinna wek kifrajtu sinjuri per or-rebħa t-mur għal LJ Zimel illi nistawna id-wek fl-ewel derittijaw ġewa pajizna ħareċ din id-dilet darba għawek fl-axħar erba derittijaw u bek nistgħu ngħidu hekk bidu tajjeb tal-karriera tiegħu ġewwa pajjiżna illum repħa taħt idejn il-kmant ta' Paul Galja fit-tini hit għal Tazza San Franġiska żwiema tal-klassi Koper. Senjuri għawek għaddejna għal-rabatiġrija tal program u fil-rabatiġrija ser nir-ritornaw għal-kampjonat Executive Security Championship, il-kampjonat rizervat għazumet ta' klassi silver ħames ħitz li minna maddew erba t-izwim waħda, wahda propju fil program tal-birax il-lum għanna propju erboħra għawek f'dina t-ġrija minnum għanna l-Fabio della Vali nejn bil-holiday ti ta' Vasterbo Kober, erba 5 ħamsa war damur. Min sittan, batin il, da, uġip, Orlando, Anna, numru 6 mbagħad insibu lil Darak Jujib, seba d'Orlando 8 għanna lil Elios Nawe, numru 9, sibu il Flash Piken 11 akir bajbridu 12 eliksir de frekawek bidu uffiċjali ra bidu tajjeb għal ħafna parteċipanti li kienu qed għall għal lead ta' din il-tiġrija fejn kif qegħdin taraw għandna issa fuq il-pożizzjonijiet il qegħdin jintarfu xi ftit aħjar hemmhekk huwa ħidbar minn Dorlando li issa qed jnexxilu kol jieħu il kmant Elios Noves issa sadu maqbu t-nejn fuq naħda barra fil mikxuf fuwa raħtila tajjeb vasterbo kober billi holiday dejjem mal-naħa tar rail biex bekk, kif edin taraw, din il-fazi tal-etiġi din inkomplu naraw, issa tibdil fil u dawek fostom għedin insibu il-dan il-kman ġdijt ta' Elios Noe minn Dorlando, un-bat għanna l-kifedna zimel Vasterbo Kobel, ikompli avvanza mal-naħat ta' barra minn dak li huwa. Elixir de Freka, hiddi bar jaddi fil-ħames pozizjoni f'dana il-moment minn Billy Holiday u Darag UG, pek kif dan zimel, issa edin narawom komplu dejjem fil kman ma dawn il-zimel Elios Noel sissa għadu dejjem fil-lid ġez margafaj ki prova ħedġeċ li zimel tijaw biex zom il kman meta ijat inaqqas għawek f'din il-fazi tal-tiġri jabdu Orlando kollu l-spazju kollu ma naħda ġewa biex jitħol emmek fuq u dim hiddibar jibqatila tajjeb u wara dar dak li jissa ġi l-lider ovjament fl-assenza ta' kontinuazzjoni għawek għanna il-dawn il-parteċipanti li komplu tilajn lajn dejjem. F'dina l-ordni għak fissa d-Orlando jider il-definitivament għal-kmand minn hiddibal għati prova u koll kompli bl-avvanz tija u issa li joħroċ minn mal naħa tar rejl, ma' naħa ta' barra el-eksir de freka, et jikompli tila kol jib, u koll veloċita billi holiday, issegwi wara dawn ta' u d kif darag juġib, u kif u koll espoar damur et yibruvaw. i kompli u koll bl taħom ta' tiġrija, illi tkompli nistaw najdu ek tibdel, dawk li juma il-protagonisti ta' xa, bissa eleksir de freka u hiddi barra simbrazni tiġrija billi holiday dejjem preparata biex tati l-assalt finali taħħa minn Espoir d'Amur darag juġib e kif Eksir Defrekaj kollu ftit ta' diffikulta fuq u ddim hitt dibar għall-attak ta' Billy Holiday rodnigati il-veloċità biex imur fuq u ddim u anke joħroġ rebbieħ f'din it hija Billy Holiday hawnhekk li nexxila toħroċ Rebbi għawek, Billy Holiday minn dak li huwa iżimel hiddibar bil dak li huwa mek Espoir d'Amur jala fil-tielet pożizzjoni Fabio della Valima naħa tar-rejl tajjeb u jalaq ukoll raba post l-aħħar pożizzjoni li ta' teħi ċans li għaddi għas-semifinali b'dala Gjuġi jikkonkludi fil-ħames pożizzjoni kif sajtu taraw sinjuri mela wek kena rebħa sabiħa għal dik id-debba Billy Holiday li flimkien ma' Rodni stennit tul l-aħħar gurva kollha sakemm ġie ċans tagħha u fi dritta finali ta' sprint sabiħ li raħħa telep lil dak li huwa iż fil fil-lead hidbar. Continue għaddejna għal dik li għal-ħames tiġrija nofs il-program tal-tiġrijiet ta' nallum għawek id-disa tiġrijiet li f'din il-ħames tiġrija għedin naraw għawek l-dak li il-parteċmanti ta' seba tal-Executive Security Championship minn disa fakrukom il-li erba jtjaddu għal-fazi ta' semifinali f'din il-klassi silver bi bin-numru għiħet għanna l-konungen titi tlita Diablo de Forjan Erba gitano de felin numru 5 u de monbrun, sitta no pressure, Seba' professor tminja dal-dari delante minnumru 10 fal-kondu għamel 10 fil fingal għal 11 duznob 12, 12, osim krono sawek bidu uffiċali ta' din il-tiġrija, bidu veloċi għal dak li juwa il-zimel il professor li juhu il-kmand ta' din il-tiġrija minn dak li juwa mek għatu de monbrun, mba t-insibu f'dik għal-ordni mek zimel oħrajn fostom edin naraw l-dawk li juma emmek l-zimel ta' rodni għat konungentiti li kellu l-vanta ċokolleti jibda bin numru wieħed mal-rejl. Bixbekk, kif għedin naraw, din il-fazi tal-tiġrija dawn l żimel edin komplu t-lajn, xiftit mifrudin minn xuxin l-ewel le pozizjoniet, specialment il-veloċità ta' professor għat wahda notevoli għal din il-fazi tal-tiġrija fl ewwel fazijiet bikrija. Professor jtizom tlettu li jiet anke erba forsi ta' vantaċ minna tu de Monbrun u konungen titi bid-Diablo de Forġan jalaq fil-raba pozizjoni wara, -um Ba' baħti konna mek li l-zwima loħrajn fostom Falcon du Amel li jgħat tila u d dak li juwa. E propju emmek dal-dari delante manna ħada barra fil-mikxuf et insibu propju zwime loħrajn fostom għanna l-no pressure li tila u dim ġitano de felin li kompli jemmek la tajjeb mara dar il-zimel fil-mikxu unbat fil lefingal minn osem kronos e kif dawn zimel komplu tilajn issa għal diklija l-axar 1000 metru ta' din il-tiġrija u għadem professor li għetjina xilu jizom il-vantaċ nettament ta' mill insegwitu l-insegwituri unbat umbat għanna dejjem li l-għatu demombrun li jizom il-tini pozizjoni minn konungen titi issa konungen titi tlatlita fuq naħta barra, tnejn fuq naħta barra biex Avvanza mal-naħa ta' barra tal-leader kif jaqbes lil atu Demon Brun i-prova issa jibda dik li il kaċċa għal professor li sissa kien jgħat maħrub fuq u d f'din il-fazi ta' tiġrija il-vantax tijaw jon osal tullu nofs no pressure jitla tajem u koll meta wieħed kien jgħis li jgħat jġri fil-mikxufa l ħafna mil-ħin ta' din il-tiġrija ġidano defenin raħħa fil-raba pozizjoni minn osim kronos un bat professor fil-lefingal u dak li huwa emmek Diablo de Forġan kif da' un deħlin għal dritta finali linja waħda ta' u d dak li huma professor emmek fl-imkien ma' zwimel li titili jistajtin xilu jieħu il-kmand, no pressure, et ħoss in għajdu il-hintwil il-li ġera fil-mik biex jistajtin għabes minn ġitano defelin u dak li huwa emmek osim awesome kronos finalment kun konungen titili il-li jmur fuq minn dak li huma professor u osim awesome kronos manna ta barra Daltani tali delante il-ħaxħa fil-raba pozizjoni bi sprint finali e biex u għal-fazi ta' semifinali naraw il-rizultat uffiċjali minna uf momenti uħra pero kif rajtu rebħa marre bil numru wieħed konungen titi il ħareċ rebħiħ tul vantaċ fuq professor Lidja tul il tiġrija kolla finalment zom u il-tini pozizjoni ali osim sudal dar delante Real u fit post. Sinjuri għawek tibdaw kol dik li hija propju il t-t-ġrija tal-programm, għawek kif għedin naraw propju tiġrija oħra mill-Executive Security Championship il-ħit numru 8 awek f'din il-tiġrija tal l-numru 1 il hermes du presswar. 2 febus duġwil bil-numru 3 tambat Equiflex Joya bil-numru 4 My Golden Eye Hamsa fjasko du Goltier bil-numru 6 insibu mbat l-Everest De Casey bil-numru 7 għanna għek mal-naħata barra l-dakli u għafu se De utminja frag xen disa Dream Maker, għaxra Carlo Stefani bin numru 12 Global Barrister, għawek bidu uffiċjali, jenna taftit tal-momenti jilu, kien bidu veloċi, pjuttos veloċi għal fjasko du gold tijer li il-kman ta' din il-tijri jak fqedin taraw hemmek jellidja lidja minn dak li juwa hemmek il-zimel ta' propju Josef Butiġiċ Everest de Casey li jizom mittini pozizjoni wara bat fdika l-ordni għanna l-Mai Goldinaj ta' Dwayne Varruġa fil-tilet post mal-naha ta' rejl dawn segwiti minn naħa taħħom minn Hermes du Presswar, zimel ta' Laura Frendo li tinsabħalissa fil-raba pozizjoni, segwiti mek minn naħa taħħom minn dak li juma emmek dreammaker ta' Paul fil-waqt li mannaħa ta' barra ta' tila emmek Fuzze Debon il-propju debba ta' Rodney Gatt. Kif f'din il-fazi tal l-tiġrija, komlu naraw un li carlos Stefani segwi f'dika l-ordni emmek minn zwim l-oħrajn fostom ekwi flesh ġoja u dak li juwa febus duġwil se għandu bis l-fjakr duxen. Biex bek f'din il-fazi ta' tiġrija naraw l-dawn il-parteċipanti. Lajn dejjem f'din għal-ordni bil-zimel propju ta' James Karabot, sissa dejem fil-kman ta' wek fjasko du Goltier, fjasko du Goltier minn Everest Decays il jissa jibta attak mek mal naħa ta' barra tal-lider jiprofa jaħsa ta' wek Josef Josef skużawni Butiġieċ il-li zid il-veloċita immedjatament ta' t tiġri jgħet jir jirrispondi fjasko du Goltier sissa jtina xilu il-vantaċ għal-kem issa f'dan il-moment laħħa ras imbras Everest de Casey minn fiasko du gol tijer li l-istess My Golden Eye li prova iżom il-pass ma ta' uddimu e kif Hermes du presswar issa imur fil-tilet pozizjoni fil-moment li propju il-zimel fuq uddim kun Everest de Casey li għamil di differenza min Hermes du presswar e tiprofa jisib l-spazju e kwi flesh joja li għandu ħafna rizorsi per sakkar ma' naħa ta' rejl minn Maker ma' l-naħa ta' barratija u il fazla tiġrija fejn Everest de Casey et jara li l-Hermes du presswar dejjem mal naħta barra u jiprofa iżid fil-pressjoni et jiprofa jaddi minn nofsom Dream Maker ta' Paul Gallia u din din il-fazla tiġrija u għad Dream Maker li jisib il-spazju għawek biex juna xurri mur u dim Dream Maker johrox minn Hermes du presswar Everest de Casey emek, u ekwi flesġ ġoja jispicċa b'saħtu fil-reba pozizjoni biex bekk dawnuma l-erba tizwima li li għandom jgħal il-biljet tagħhom għal semifinali il-rebħat mur għal Dream Maker minn dak li huwa Hermes du Dream Maker li sibli spazju fl-aħħar metri ta' din il-tiġrija fi dritta finali, jirnex li minn bejn Hermes du u Everest de Casey joħroġ rebbieħ pek Paul Gallia, -ja. bekwi joja ikkompli emmek fil-raba post. Sinjuri għawek qegħdin naraw il-bidu ta' din il t tiġrija tal program id-disa' u l-aħħar tiġrija kwalifikatorja mill-Executive Security Championship par zwimel tal-klassi silver fejn għawek se nazlu l-aħħar 4 parteċipanti għas semifinali finali biex bek ikunu 6 u 30 dawk li ser fit-tlet semifinali f'dana il-kampjonat bil-numru 1 Forever Ice, 2 Love Your Choice. 3. Good Job bin numru 4 Kobi celeb 5 Global Rebel minn 6 l-gusto seba Denver u for u 8 għanna l-alinea bil-numru 9 fira 10 ċekieto diġrupi l-11 donatello kili u 12 fanfaron e deċen u għu bidu uffiċjali ta' din li tiġi jara għu global għu għu faċilment fuq għu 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 għal kmini minn il baldakino per ta' zimel tijaw fira, mek fira, eti prova l kmant minn għand seleb, jider illi għawek Kevin għazzo pardi konvinċa ruħu jħalli l-Now il baldakino jaddi fuq u din il-fazi tal-tiġri jamba jider illi ju serjinata il-ċans illi jirġa imur fil-kmant għawek u dak li huwa zimel fira biexbek, Global Rebel jibqa jżom mitjiret pozizjoni minn għalinea u dak li huwa good job sissa malu emmek fil-rabba pozizjoni manna Ġufil, ma naħda barra ċekkitta di Ġufil ta', ta Redet Magro li għan għara etitella li Ramon Briffa permetz ta' fanfaron de mbad, f'dik għal-ordni, barbara permetz ta' Forever Eyes u Love Your Choice ta' Etienne Farrugia, blaħar pozizjoni tkun għal dak li huwa Edward Chantar permetz ta' Denver Fora, u biex bidin fazi ta' tiġrijan, komplu naraw l dawn zmima li javvanzaw dejjem wara il-leader Kobi Seleb li kull mamel ċeda postu għal-ftit ħin minn dak li huwa fira għabel li reġa l-istaw il-kmant u fideħ biex bekk komplu dawn smima lissa jaffrontaw id tal-facċata e kif dawn smima l-sali daslu għall 700 metru ta' din il-tiġrija dejjem Kobi Seleb minn għalinea emmek ma' naħat barra issa jibda l-attakku kol ta' ċekitto deġupilli tal-atlita fuq naħat barra forever ice u kol et jibrofa fanfaranza fi tal-facċata, mek xiftitta ta' diffikulta' għalih, flimkien ma' dak li wa fanfaron deċenu, ċekita de ġupil jilħa jahrap mill-qatta, mek tal-insegwitu riti għaw biex bekk, kobi s-sereb għetin nesċiru jizom mitini pozizjoni fira fil-tilet post, un bat fanfaron deċenu u forever eyes għedin jelġaw ikomplu jibra s-sal f'din il-fazi ta' tiġrija, erba jridu jamluwa għal semifinali fċekita de jider il-lesta wek biex biljet għaw, kem jkun vantaċ tijaw u weħed kbir għal dan iż zimel ta' Redent Magro, ċekita deġubil minn Global Rebel Mek u Kobi Seleb għed jisiltu għal pozizjoni ta' l-lider ġew Rebel Mek fit post minn Kobi Seleb u fira biex bekk il-rebħa kif sajtu taraw marret ant ċekito de bil ta' Redent Magro il johroċ rebbi għawek propju f'din il-tiġrija il-seba wahda tal-program ta' għana ta id-disa u l-axħar tiġrija kwalifikatorja mill-Executive Security Championship għal zwimel tal-klassi silver kif rajtu għawek rebħa netta għal dan iż-żimel ta' Magro li ħarab mill-qatta fl-axħar 600 metru ubek, -qatta, ali, u bekk irnexxielu jinqata' għalih u jirbaħ b'ċertu kumdità. għawek, sinjuri ser tibdaw dik li jgħat minn tiġrija tal-program tagħna tidni tiġrija hija bla dubju ta' xej, il-tiġrija l-aktar mistennija fil-program tal-lum, il-finali għawek għal-zimel tal-klassi premier Southern Region Local Councils Race, fej kull zimel u għabbinat ma' kunsil lokali għawek mir-reġjun ta' nofsinar, bin-numru jgħet għawek ser insibu Akela play jirrapprezenta l-kunsil lokali ta' Zajtun, bin-numru 2 sepax de zulm jirrapprezenta l-kunsil lokali lokali taħal Ormi binumru tlita Elik Sirdu Bokaj għal kunsil lokali Marsa binumru erba Sajid Slaj tal kunsil lokali Santa Lucia binumru hamsa Diza Dukurtil ti rapprezent tal kunsil lokali ta bin binumru sitta Draxter Debomo al kunsil lokali tal Gudja binumru seba Kapriz De Kos kunsil lokali Santa Venera u binumru tminja jala lewe fil-lira Kolġek għal kunsil lokali tal Marsa binumru disa Ekler Gold Kunsill lokali Hamrun numru 10 għanna lilla Vritov konsill kunsil lokali ta' ħalaxa bin numru 11, Rampen tal-Konsil Lokali ta' Marsa Skala u bin numru 12, Hudi Hilarju għal-Konsil Lokali ta' ħallu għedin naraw il-bidu ta' jepemmek għal dikli juma il-parteċipanti ta' din il-tiġrija bin numru 5, Diza Dukurtil jirnexina t-mur fil-kmant misju għemmek minn sida Ivan Stiva la' fita diffikulta kellu Draxter debo mota drodni għad biex bekka abbanduna din il-tiġrija palma kellu jgħamel sa' najdu għek Ekler Gold li beda nistaw najdu diffikulta mal-dik kienet il-karozza ta' tlu għaddew l-ewel 500 metru minn din it-tiġrija fuq l-2000, 140 metru fuq u d-dim dejjem diza de kurtil minn Elixir Dubokaġi, n-numru 3 ta' Charles kamilleri, manna ħata baratijaw għandu l-sepax de zulm ta' Klint Vassa l-ommat manna ħata a akkela play għawek fidejn n il-baldakino biex bekk, jif taraw, rappresentanta għawek propju ta' dak li juwa l-konsil lokali ta' Birzebuġa, diza de kurtil li għanda il-kmant minn Elixir Dubokaj, mbat akela play, jisegwi jammek fi pozizjoni, min Sebax de zulm, mbat la radja, vritob, għalissa ġewa għad jammek nofs il-qatta tal-parteċipanti zimel bin numru 10, ta' Marko Refalo għal konsil lokali ta' ħalaxa, ma' naħda baratijaw, għandu il l-kapriz de kos ta' Mario Fenjak, metta dawni zimel, sejrin għall laħar 1000 metru ta' din il-tijġrija fuq u dim, dejjem għawek debba diza du kurtil, diza du kurtil, min l-eksir dubokaj, akela play, sebaċ de zulm, mbat la radja vritowek għawek min dakli kapriz de Who the hill are you? We kompli segwi jemmek flimkien ma' rampant. Umbat għanna l-sajt la' kolġek fl-axar zewċe pozizjoni kif Issa diħla fil-ofol taħħa. L-axar 700 metru għatmim. Diza du dejjem fuq u d-dima el-ekzir du plejje la' radia kol la' radja vrito li l ispazju minn ma' naħat arrejl Marko Refa ħafna u ħafna rizorzi. Pero lebda ċans li jesprimi l-zimel tijaw sa' dan il-punt. Meta akkela plejje ti provaj jaħrab propju f'dana <imitation> il-moment l għzir tu bokaxi ti prova l-istessa wek ti la rempit minna barra diza du kurti prova ti defendi ti ni pozizjoni jemme katanna dejjem li l-lakela play lissa, issa dwarħamestu ħamestu li jidvantaċ minna li għzir bokaxi għala l-radja vrito għawek Marko Refa lo ser jibda l attakti ti għaw propju il-sekif ta' daħlu fi dritta finali l-ħara pa għawek per ozzimel għakela play l minna il-baldakino minn dak li juwa l vrito il-baldakino u għakela play għawek fadilom laħar 50 metru għatmim, ikkun ikkuna play, għu il loħroċ lebbie, play minn l finali tal-reġjoni ta' nofsinara sinara ekki fejn kull zimel, kien ijat rappresenta l-Konsilli Lokali, għu ikkun il-Konsilli Lokali ta' Zajtuni, propju vġerrej, Zajtuni u zimel akela play, no il-baldakina għu ekki joħroċ propju fdana il-finali għu ekki mill-li zbaħsa fdini l-okkazjoni l-għu play me l -zimel mal reja li soltu isu u propju li dan iż-żiemel play fostom Clint Vassallo, Charles De Giorgio, illi u kol kello mizwimel taħom f'din it-tiġrija, no il il-li jkun dak illi japprofitta isu li dan iż-żiemel millimetrikament ħarab fil-moment fejn iż l loħra kienu nistaw najdu ek xiftit f'diffikulta u fi traffiku li sabu fl-axar nistawna id 500 metru ta' din it-tiġrija akjala play ħarab irnexilu joħroċ lebiħ finalmente un bad madwar tlet la radia fritto le becche collo, gli contenta, bellettini posizioni Signori għawek tibdaw koll il-dissa u l t tal-program kif għedin taraw t din id-darba rizervata għal-zwimel propju tal-klassi bronz għawek bin-numru il Ilona Park bin-numru 2 Friend. 3 bat għanna l-Hendi Doberville, 4 insibu l-dak li Queen's Wood bil-numru 5 ġib Sabella, 6 Frede Borg bil-numru 7 unbat għanna l-propju Miracle of Heaven, 8 MT Nozler bil-numru 9, Hip Hop Renardier, 10 Donti Deland bil-numru 11 insibu l-Zimel, għawek Fanfan Stewart, 12 Jazz Biprout, 13 Hero Sense, 14 Django Laver, 15 oh, Islandeja jawek bidu uffiċjali ftit tal-momenti ilu kif stajtu taraw bidu veloċi emmekke n numru 6 Frede Borg jilu misju men propju jawek il ġerej xon Formosa, naħta barra tijaw battak tajjeb Miracle of Heaven, jirne xilu jihodlu il-rejl f'din il-fazi MT Nozler u kol zimel Illi beda il beda l-aktar il-barra mal-karotza tatlu U jattakka f'din il-fazi ta' t-tġrija jiprofa jihu pozizjoni tajba għawek għara il-letlu il-li ill kellu, ovjament pozizjoni il-li ma' dawn ta' u d-din biex bek f'din il-fazi ta' l-tġrija din naraw il-Miracle of Heaven liżam postu minn Fredeborg u MT Nozler un bat handy Doberville u diklija id-debba Ġibsa e, bella li t-komplitila u kol f'din għal-ordni għawek f'din il-fazi ta' l-tġrija komplu dawn il-tlita javvanza għawek kif proprio edin naraw l-dawni zwima li pomblu tilajn dejjem għawek flat wara il-kmand ta' Miracle of Heaven, Miracle of Heaven minn Fredeborg u MT Nozler, issa manna ħata barra et jibda joqrof fanfan steward li għedi prova jitla ma' dawn ta' u d ta' fuq naħta barra wara għed t-tella l-ġast bi' prawd bċas jien edha bid-dar jofrilu dan il żimel ta' u u kif f'din il-fazi issa dawn zimel ser jabdu il-dritt tal faċċata dejjem Miracle of Heaven għadu fil-kmand solidu sinistaw najdu għek sa' issa dan il-Zimel minn Borg, M.T. Nozler u il-Zimel Fanfan Stewart jissa <coughs> jtjina xil jammel il-differenza u jmur fil-tini post e kif manna ħata waraħ għalaw kol ġaz bipraw du għattakiħor u kol minant Hero Sense il-edibrofa javvanza bħallu dejem dejjem manna tabara barraġi Sabella bella l-istess e kif dawn l komplu issa jaffiċinaw laħar faza din tiġrija 400 metru għal Miracle of Heaven li issa ħa vantaċ ta' madwar 4 tulijiet minn dak li juwa emmek propju just be proud il etikunu il ir il li kompli jitfa taħt pressjoni l-lider ta' din tiġrija nistaw najdu ekk l-lidja b fil-tul taħħa Miracle of Heaven għawek jider għaddu għet il vantagġ vantagġ net il-li ser tiħu kol il-rebħaf din l-aħħar tiġrija tal-program huwa Hermin Miracle of Heaven, Miracle of Heaven qed jirbaħ ukoll l-ewwel tiġrija tiegħu fostna u ġewa pajjiżna għawek f'din waħda mill-ewwel deri tiegħu propju t-tielet waħda ġewwa uh, Malta meta fl-ewwel żewġ derit tiegħu kien jala darbtej fi fit-tielet post illum jien kuruna blisbaħ mod din il-tiġrija għawek, brebħa minn l-istess just be proud ġib sabella u uh, Hero Sense.